Għadu se jalaq xahar li sar kap tal-Partit Nazzjonalista u l-sfidi li jiffaċċja huma bla tarf. Il-gazzetti l-kulħadd u l-Malta Today it-tnejn irrapportaw kif fih dan il-Partit Nazzjonalista jeżistu sfidi diretti lejn il-kap Adrian Delija li għadu qed jipprova jsib saqaħ fil-partit li wara li telaqu għadu ma nbidel xejn. Imkejjen tal-gazzetta kulħadd sostnu li l-klikka ta' Delija tinsab portata għal fatt li Robert Arrigo u Tony Bezzina ftehmu bejniethom biex itelqu għal viċi kap tal-affarijiet tal-partit bil-ħsieb li ma jkunx hemm kandidat ta' Delija fit-tellieqa. Arrigo der li kien b'saħħtu f'din l-elezzjoni u għalhekk in-nies ta' Delija ma ridux li Clyde Puli joħroġ għall-elezzjoni biex imbagħad kien hemm ħsieb li jikkontesta Alex Perici Kalaxxone biex ikun deskritt bħala il-kandidat tal-għaqda. Meta l-pjan fuq Perici Kalaxxone falla, tfaċċa minn imkien Tony Bezzina u Delija kellu jibqa' bil-lasta għax issa se jkollu jitwikka b'viċi kap li żgur ma jridx. Min-naħa l-oħra fit-tieni l-ogħla kariga fil-ġerarkija tal-Partit Nazzjonalista, jiġifieri dik ta' viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament, hemm jikkontestaw David Agius u Edwin Vassallo. Hawnhekk ukoll is-sorsi tal-gazzetta kulħadd jgħidu li ta' Delija qegħdin birrawha f'ħalqhom għax David Agius ma rridx iċedi li jirtira mit-tellieqa biex joħroġ Chris Said u bekk jintbagħat messaġġ li se tibda r-rikonċiljazzjoni fil-Partit Nazzjonalista. Wara li David Agius der li għal-bidu se jgawdi l-appoġġ ta' Delija, issa hemm min hu rrabjat ferm għalih, iżda min-naħa l-oħra l-għażla hija ta' Edwin Vassallo li fil-kampanja l-kap tal-partit tkellem fil-beraħ kontra l-kwalitajiet ta' Adrian Delija. Bekk la fuq lit il-leminija u lanqas fuq dik xellugija, Delija mhu se jkollu lil ħadd li joffrilu ħajt tal-kien biex jgħinu imexxi l-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant li sfidi bejn Delija mhumiex biss fit-telli għal viċi kapijiet, imma Teres Komodini Kagija wkoll tkompli tafas. Dan wara li talbet vot ħieles fil-Parlament dwar il-mozzjoni li ressaq Delija dwar il-Mizzi Għalif lil min jgħaddi mill-IVF. B'Delija juri l-mod konfrontattiv tiegħu u jgħidilha li l-vot ħieles tista' tinsieħ, iżda fl-istess ħin għam Norman Vella li tal-appoġġ sieħ lejn Komodini Kagija. Norman Vella u magħruf li mhux kuntent bil-kap Delija, tant li kien qal ċaru tont li jekk Schiavone jċedi s-siġġu li għandu fuq il-5 distrett huwa jikkontesta l-by-election u jekk jirbaħ is-siġġu jżommu. Sa dan it-tant il-Malta Today żvelat li Martes Portelli, Beppe Fenakadami u Claudio Grech ġew avviċinati bil-klikka ta' Delija biex ikkontestaw għal viċi kap, iżda tlieta li huma dawru dembhom u maċċettawx. Fir-rapport tagħha l-Malta Today kompli toħroġ fil-beraħ l-urġenza u l-paniku li għandu l-kap Adrian Delija li jixtieq ftit kredibilità fit-tmexxija tiegħu.